Il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni għandhom ħsibijiet differenti dwar l-idea ta' armata komuni għall-Unjoni Ewropea. Filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jimbotta l qudiem il-ħsieb li din tkun diskussa, il-Prim Ministru għamel dikjarazzjoni ċara li ma jaqbilx li l-Unjoni Ewropea tieħu dan il-pass. F'mument fejn l-Unjoni Ewropea dejja b'diskussjoni dwar il-ġejjeni tagħha, il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar dan fuq il-programm dis-set. Jien personalment ma naqbilx illi ikonna armata Ewropea, xumbad tista' tiftaħ il-bibien għal leva Ewropea, mhijiex xi ħaġa li jien b'xi mod jew ieħor nixtieq li iż-żgħażagħ Maltin u Ħawġin ikunu kostretti jagħmlu xi leva għal xi armata. Il-kap tal-Oppożizzjoni ħares lejn is-saħħa militari tal-Istati Uniti biex beda l-argument tiegħu li fl-Unjoni Ewropea wkoll tkun diskussa din it-tip ta' armata. The United States has strong foreign policy because it has a strong military muscle. Yes, that's true. But how about asking ourselves the question, does it make sense in the 21st century for 28 countries of the European Union that have been living together for 60 years to have 28 different armies? Fidaw ta' dan, għal Busuttil, id-diskussjoni dwar l-Armata Ewropea għandha tibda. How about discussing it? Because unless we discuss it, we can hardly take steps forward. L-idea ta' armata komuni fl-Unjoni Ewropea ilha tissemma snin. Iżda din hija l-ewwel darba li mexxej Malti jagħmel dikjarazzjoni daqstant ċara favurija.